L-investigaturi mhux jeskludu il-possibilità li l-ħallalin li allegatament wettqu serqa ta' madwar 200,000 euro f'ġojelli minn ħanut ta' deb fil-Furjana ħarbu mill-pajjiż. Fil-fatt il-vettura li allegatament intużat mill-ħallalin instabet abbandonata ftit wara li twettqet is-serqa li fiha allegatament insterqu madwar 200,000 euro f'oġġetti ta' valur. Jidher li s-suspettati huma 4 barranin, 3 irġiel u mara li daħlu fil-ħanut b'wiċċhom mikxuf u mhux armati. U dan kompla jikkonferma it-teżi li dawn il-ħallalin li ma kellhomx wiċċhom motti kellhom diġà rashom mistrieħa bil-pjan tagħhom li jaħarbu minn Malta la darba jwettqu din is-serqa. Il-każ seħħ il-ħamis għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar minn ġejjelerija li tinsab fi Triq Sant'Anna taħt il-Loġoġ. L-oġġetti ta' valur li kienu esebiti jew merfuha ġew irrappurtati li jinsterqu b'ammont sostanzjali ta' deb li allegatament ittieħed mill-post permezz ta' pawċies. Il-pulizija mal-ewwel kienu bdew bl-istħarriġ tagħhom fejn ġew eżaminati anke kameras ta' CCTV tal-istess ħanut ta' deb u ta' stabbilimenti u intrapriżi oħrajn li hemm fil-madwar. Il-pulizija qed tappella lil kull min jista' jkollu xi informazzjoni dwar dan il-każ biex jikkuntattja lid-depo anke b'mod anonimu sabiex jgħin fl-investigazzjonijiet li għadhom għaddejjin. Il-Maġistrat ġew mifsud qed imexxi inkjesta u ħatar numru ta' esperti sabiex jassistuh brabta ma' dan il-każ. Fortunatament ħadd ma weġġa waqt din is-serqa, għalkemm il-każ ġab miegħu xokk kbir għas-sidien tal-ġojjellerija.